Il-ħamis u l-ġimgħa il-lecturers tal-MCAST se jkunu qed isegwu azzjonijiet industrijali ordnati mill-Union tal-Għalliema l-MUT wara li baqgħu ma ntlaqgħux it-talbiet tagħhom għal kundizzjonijiet aħjar fl-impjieg tagħhom. Għaldaqstant fil-jumejn il-lecturers se jkunu qed jieqfu minn xogħolhom bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar. Waqt li l-għalliema qed jitolbu dak li hu ħaqhom u l-MCAST qed issabbat saqajja, l-istudenti għadhom qed jappellaw biex is-sitwazzjoni titranġa mill-aktar fis possibbli. Fi stqarrija l-MCAST qal li bagħat proposti ġodda lill-MUT bil-Union tal-Għalliema baqgħet tirrifjuthom. Skont it-tmexxija tal-kulleġġ, il-proposti saru b'attitudni pożittiva biex tinstab soluzzjoni ġusta. L-MCAST komplet tgħid fl-istqarrija li fl-aħħar ġimgħa l-MUT baqgħet tiċħad kwalunkwe proposta li qed issirila mit-tmexxija tal-kulleġġ. It-tmexxija tal-MCAST qed issostni li offrit l-aħjar ftehim kollettiv possibbli li qatt kien ippreżentat fl-aħħar 16-il sena. Filwaqt li reġgħet appellat lill-MUT biex twaqqaf l-azzjonijiet industrijali, it-tmexxija tal-MCAST appellat lill-Union tal-Għalliema biex tikkunsidra r-responsabbiltà li qed iġġorr b'emila f'dik li kienet ikkunsidrata bħala theddida sottili.